L-għada li fil-Belt ta' Berlin diversi pajjiżi fosthom ir-Renju Unit, l-Istati Uniti u t-Turkija iddiskutew iż-żamma tal-paċi fil-Libja. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo saħaq li fl-ewwel laqgħa tiegħu fil-Kunsill tal-Ministri għall-Affarijiet Ewropej ħareġ li għad baqa' ħafna xi jsir sabiex is-sitwazzjoni f'dan il-pajjiż tiġi lura għan-normal. Fil-laqa waħda mill-suġġetti ewlenin kien il-sitwazzjoni fil-Libja, l-għada tal-konferenza li saret Berlin fejn hemmhekk iltaqgħu diversi pajjiżi li huma mdaħlin f'din il-sitwazzjoni biex iddiskutew jaraw għall-inqas l-ewwel pass ċkejken imma pass importanti li jaqaf il-ġlied għax jekk ma jaqafx il-ġlied ma tistax tippjana mbagħad se tagħmel biex terġa' tagħti ħajja ġdida lil-Libja u l-ħajja tal-Libjani terġa' issir normali. Il-ġlied militari bejn iż-żewġ mexxija rivali tal-Libja Haftar u Sarraj diġà wassal għal mewt ta' mijiet ta' persuni fosthom tfal. Il-Ministru Bartolo qal li jidher li għalkemm l-ewwel passi għall-qbir bdew jittieħdu għadu kmieni wisq biex wieħed jibda jiċċelebra l-paċi bil-pass li jmiss għandu jkun diskussjoni serja. L-ewwel pass li jrid isir issa hu li wieħed jara li jieqaf il-ġlied bis-serjetà u li ż-żewġ naħat jibdew jitkellmu kif iżommu kemm jista' jkun il-paċi. Ġifieri s-sitwazzjoni għadha diffiċli għax f'Berlin m'hemmx għalfejn ngħidlek iż-żewġ mexxejja taż-żewġ naħat kemm ta' dak il-gvern ta' Sarraj li huwa magħruf u rikonoxxut mill-ġnus Magħquda kif ukoll ta' Haftar li qiegħed jattakka min-naħa ta' Benghazi biex jieħu kontroll tal-Libja kollha. Aqas biss iltaqgħu biex jitkellmu separa biex jiftehmu li jkun hemm il-paċi. Bartolo saħaq li f'sitwazzjonijiet bħal dawn Malta jista' jerġa' jkollha rwol ferm importanti hekk kif qed toffri biex isservi bħala bażi fejn il-mexxejja rivali jiltaqgħu jiddiskutu il-paċi. Aħna bħas-soltu iċ-ċokon tagħna nużawh għall-paċi biex noffru li naħat differenti jistgħu jiltaqgħu jistgħu jiddiskutu u nkomplu noffru wkoll l-għajnuna tagħna biex ngħinu fit-taħriġ u fl-edukazzjoni ta' uffiċjali Libjani nagħtu semna biex il-Libja jerġa' jkollha ftit normalità jerġa' jkollha il-paċi. Il-Ministru semma kif dak li qed jiġri bħalissa f'dan il-pajjiż jista' jolqot lil Malta bżieda ta' immigrazzjoni lejn pajjiżna iżda sostna li ser iżomm il-ġid tal-poplu Maltuawċi quddiem għajnejh. Intant ftit jiem wara li ħal ħatra f'dan l-irwol ġdid, il-Ministru Bartolo sostna li għalkemm ilu 7 snin jattendi fil-laqgħat tal-Kunsilli Ewropej xorta waħda baqalu x'jitgħallem hekk kif dan il-qasam iġib miegħu bosta sfidi ġodda li jistgħu jkunu ta' importanza kbira għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.